Tkompli tiħrax il-ġlieda bejn il-grupp tal-Ministru Miriam Dalli u l-klikka ta' Kastilja, sitwazzjoni li komplet sejra għallar wara l-kriżi nazzjonali tal-tuħ tad-dawl u l-kriżi tal-iskart li ħalliet diversi lokalitajiet f'diżastru sħiħ. Fl-isfond ta' dan kollu l-Ministru responsabbli mill-Enerġija trid l-enemal tal-Alarms u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ma jkunux immexxija minn nies meqjusa bħala ta' Robert Abela. Dan id-diskwit ħareġ fid-dermi ta' Miriam Dalli sa nittaf bil-pjan minn Kastilja biex Jonathan Cardona l-uffiċjali eżekuttiv ewlieni tal-Korporazzjoni Malta jitkeċċa mill-irwol tiegħu. Iżda Dalli b'mod ta' ċaħdet li Cardona kien se jitneħħa minn dan l-irwol fil-waqt li insistiet li għadu jirrapporta għax-xogħol b'mod normali. Barra minn hekk biex kompli tisfida l-ordni ta' Kastilja, Miriam Dalli insistiet li fil-fatt Jonathan Cardona u parti importanti mill-fokus tal-Malta biex jissaħħaħ l-investiment fl-enerġija b'mod partikolari fejn tidħol id-distribuzzjoni tas-sistema tal-elettriku. Apparti minn hekk sorsi żvelaw li l-Ministru Miriam Dalli għandha fil-mira li tneħħi lill-President tal-Fera Nisa Laburisti Nikita Zammit Alamango mill-irwol tagħha bħala Chief Operating Officer tal-Arms. Dan li Zammit Alamango hija leali lejn Robert Abela u għal dan l-iskop riċentament sar interview ma' persuna viċin Miriam Dalli sabiex tiddaħħal fl-Arms bħala Chief Operating Officer ġdid bidħul viċin €70,000 fis-sena. Dan meta fl-Arms attwalment hemm xejn inqas minn 4 Chief Operating Officers. Is-sorsi tagħna qalulna li din il-persuna se tirrapporta għax-xogħol sabiex is-saħħa li għandha Nikita Zammit Alamango tibda titnaqqar.